Il-Partit Nazzjonalista jemmel li l-industrija hi pilastru importanti ħafna l-ekonomija ta' pajjiżna u għalhekk li lest ikompli jgħin lil dan is-settur quddiem l-isfidi li jħabbat wiċċu magħhom. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech matul laqgħa ma' tmexxija u ma' diversi ħaddiema tal-kumpanija Foster Clark fejn fakkar fost l-oħrajn kif gvern ġdid nazzjonalista jara li jinħoloq fond ta' 40 miljun euro biex ikunu mejjuna dawn il-kumpaniji. Aħna proponejna fil-weda tagħna li jkun hemm 40 miljun fond biex jgħin propju lil dawn it-tip ta' kumpaniji. Ma mbagħad qedna wkoll rridu nagħmlu bħala gvern alternattiv intermodal hub f'dan il-pajjiż biex ngħinu anke loġistika bejn il-baħar, l-art u anke l-ajru. Bernard Grech kompla li l-importanza ta' dan is-settur ħareġ aktar fl-aħħar xhur meta kien l-aktar wieħed li baqa' dej blanqas kossi possibbli quddiem l-isfidi li ġabet magħha l-pandemija. Pandemija l-mitna li fil-waqt li għandek pilastri fl-ekonomija tagħna bħal gaming, bħal servizzi finanzjari, bħal turizmu li huma importanti, però fil-pandemija dan kien wieħed mill-ftit pilastri li baqa' għaddej u rnexxielu anke jisostni mhux ħażin l-ekonomija ta' pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega kif gvern ġdid immexxi minnu irid Malta aktar kompetittiva bajnuna biex kemm jista' jkun kumpaniji iżidu l-esportazzjoni, ikunu salvati l-impjiegi, ikun attirat l-investiment u tonqos l-għoli tal-ħajja. Kompla li l-Partit Nazzjonalista se jkompli insisti li l-gvern juri rrieda politika u jingħaqad mal-partijiet kollha konċernati biex ħadd ma jibqa' lura. Bernard Grech kien akkumpanjat mill-kellim tal-Partit Nazzjonalista għax-xogħol Jason Azzopardi u mill-kandidati għall-elezzjoni ġenerali li ġejja Charles Selvaġġi, Noel Muscat, David Paceros u Stanley Zammit.